تفتح لي شفتي وفمي شاندر التفهرتيك كريستو وبين ماريا ايونا دوراو كريستو وبن ماريا ايونا دراوخ ايوهم فهروا بلينا المولي انايتو بالفاتح بناخذ السلفاسيون تان نفسه قديمه بانا ترك الخير نايلهم بايات تفاتح كريستو وبن ماريا ايونا دراوخ. على 40 سنة دومت نستمرلو dan in-nisel u jenet qalbu mħassra dan il-poplu u triqatu ma jarfux għalhekk lift fil-ħadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. كريستو وبن ماريا ايونا دراوخ. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu warkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. كريستو وبن ماريا ايونا دراوخ. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal f'Meribaħ bħal dak nar f'Massa fid-deżert meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jiena għamilt. كريستو وبن ماريا ايونا دراوخ. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. كريستو وبن ماريا ايونا دراوخ. Sid glorjuża li filoli fuq il-kwiekeb ġejt imtella natuk ġieħ għax int bħalibek safis qejt lil dak li ħalqek. بابنك سويتلنا الخسارة li dnubteva ġibet fuqna. Bitjubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Int il-bieb tas-Sultan Oli, bieb li minnu d-dawl feċ fuqna, ħajjifirħu l-ġnus mifdija għax bik verġni sabu il-ħajja. Għamel int li nsebħu f'kollox lil-Missier, lil-Kristu ibnek u lill-Ispirtu li bħal blibsa taġmil kbir zajnuk bil-grazzja. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja, issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Alla tiegħi int lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċa għalik imxenna jien bħal art nixfa maħruqa bħala ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tiba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jixandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbierkek tul ħajti kollha, nolli dejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar jissemma imtela u jgħannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta min dowt fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarjiet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddelta ġben ħajk nanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi, int twiżinni bil-leminija tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja, issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Inti s-sebħ ta' Ġerusalem, inti l-ferħ ta' Iżrael, inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Birku għamejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewiet il-mulej. Birku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku irjieħ kollha il-mulej. Birku naru sħana il-mulej, birku bart u ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej, birku il-jieli u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej, birku beraq u sħab il-mulej. Ħad birek l-art il-mulej, ħad faħru tolli għal dejjem. Birku montanji u għoljiet il-mulej, birku kull ma jimbet fl-art l-mulej. Birku ejjun il-mulej,
birku ibħra u xmajjar il-mulej. Birku ħut kbir u kull ma jżidx fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u mrieħel kollha il-mulej. Birku u liet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Birku assisin tal-mulej il-mulej. Birku għaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u irwieħ tal-ġusti il-mulej. Birku għaddisin u intom ta' qalbhom li il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Misal il-mulej. Faħruh u għolluh għal dejjem. Imbirku lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-bisa kollu tas-sema, ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Flimkien, inti s-sebħ ta' Ġerusalem, inti l-ferħ ta' Izrael, inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemgħa ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħaj jifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennewu lit-Zjon bis-sultan tagħhom. Ħaj faħruh bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir tal-Alla jkun fuq fommhom u sjub żewġ tixfar f'idejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu il-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen islatin tagħhom, bil-bit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom ħaq miktub għalihom, danu ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bisni bil-bis is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja tieni, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażila il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażila il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tammar fid-dar tiegħu. U ħatara fost kulħadd. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażila il-mulej u ħatara fost kulħadd. Imbirka int, Verġni Marija, mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Nqumu bil-wifqa. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi b'fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħallef l-Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibgħatilna mill-oli iż-żjara tax-xemx tiela. ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, imbirka int, Verġni Marija, mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni. Infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina quddiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja, bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lil ommok minn kull teba' ta' dnub. Żommna safja u imbeda mid-dnub. Feddej tagħna, int għallimt lill-Verġni bla teba' Marija
amara tiegħek l-iżjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għamilna tempju li fih jammar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Verb etern, inti għallimt lill-ommok tażel għalija is-sem it-tajjeb. Għatina li namlu bħala billi jinfittxu l-ikel li saħħaħna għal-ħajja ta' dejjem. Sultan ta' Slaten, intrit li jommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjex tas-sema. Sejt is-sema u l-art, int qed lil Marija Sultana fil-limenija tiegħek. Għamel li jkun jistgħu inna nissiebu magħha fil-glorja. Nresqu it-talbiet tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. U Alla ħanin iqaf magħna bnedmin dajfa biex aħna li namlu it-tifkira tal-om qaddisa ta' Alla imtella fis-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu, bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxed id-dija, li tixed imħabetek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Carmela, hawlehnek sebħajt, sabiex tiġi sutek, jisnek li narajt. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria.
fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-rwieħ ta' Mananni u George Mizzi. Skużawni. Mananni u George Mizzi. Ħuti, wasalna fil-11 l-4. Ejjew inkomplu din il-mixja tagħna ma' Marija. Ejjew nitolbuha tmexxina lejn bina Ġesu. Għax hemm biss il-bniedem isir aktar bniedem. Aktar ma nersqu lejn Alla, aktar insibu il-milja tagħna bħala bnedmin maħluqa fuq ġbija ta' Alla. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba, bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim l-ktib tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Gwaj għaj l-Assirja, il-ħatar ta' għadbi u l-asluċ fil-illa tijaj. Għal poplu midaj jinnibatu u kontra l-ġens ta' d-dadija tijaj jinnordnalu li jħarbtu blaħnina jaħtaflu l-priza u jaffeċ fuqu bħattajn tal-art. Imma hu ma jifhimx hekk u f'qalbu ma jidhirlux hekk għax f'qalbu għandu li jħarbat u jeqret ġnus fuq ġnus. Għax hu qal bis-saħħa ta' jdejja għamil dan u bla qal tiegħi għax moħħi jilħaqli neħħejt il-frontieri tal-popli u ħtaftilhom ġidhom u bħal ġorf nizzilt l-islaten u idi bħalli kieku sabet bejta, ħatfet ġit il-popli. Bħal ma jiġbru l-bajt mitluq, jinġbart l-art kollha. Bla ma ħadd ħarrek ġwen ħajħ, jew fetaħ munqaru u pespes. Forsi qatt ftaħret il-mannara kontra minn qaċċad biha, forsi l-munxar qatt qam għal min jaħdem bih, bħalli kieku l-ħatar jista' jħarrek lil min jerfu, jew l-asluġ lil dak li mhux xi biċċa jewda. Għalhekk għad jibgħat is-sit il-mulej tal-eżerċti l-elubija f'simintu u ġwen ħjajħ iqabdu l-ħruq, il-ħruq tan-nar. Il-kelma tal-mulej rodda ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ngħidu. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. U ma jkasbru mulej lill-poplu tiegħek u jaksu lill-poplu ta' wirtek. Joqtlu l-armla u l-barrani u l-mewt jagħtu lill-iltiema, ngħidu. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. U jgħidu ma jarax il-mulej ma jintebaħx Alla ta' Ġakob. Ifmuha, intom nisboloħ fost il-poplu, nies bla moħħ. Meta ħadd intebħu, ngħidu, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Forsi min għamel il-widnejn ma jismax, jew min sawwar l-għajnejn ma jarax,
taħsbu li minni widdeb l-ġnus ma jrażżanx, jew m'għandu xerf min jgħallem il-bniedem, ngħidu, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wirt tiegħu, għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuq jimxu dawk kollha ta' qalb safja. Ngħidu, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Inqumu bif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Infaħrek, missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjex tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sid is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u wrejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri, u ħadd ma jara fil-liben jekk mhux il-missier. Kif ħadd ma jara fil-missier jekk mhux liben, u dak li lilu liben irid jarrafulu. Il-kelma tal-mulej. Nkomplu mela bir-riflessjoni tagħna fuq it-talba hekk għażiża tal-Ave Marija. Illum ħanibdew issa il-parti, it-tieni parti. Nafu li l-Ave Marija hija maqsuma fit-tnejn. Il-parti fejn aħna nibdew is-sliema lik Marija, imbagħad Qaddisa Marija Omm Alla. Wieħed kittieb ixebbaħ it-talb man-nifs. Il-bniedem mingħajr nifs imut. Hekk ukoll il-bniedem mingħajr it-talb spiritwalment u bniedem mejjed. U nixtieq li nirriflettu ftit u naraw kif it-talba tas-sliema jew aħjar it-talba tal-Ave Marija għandha qisu dan l-eżerċizzju ta' kif aħna nieħdu n-nifs spiritwalment. Meta tieħu n-nifs tagħmel, tieħu nifs il-ġewwa u tiġbed l-arja ta' barra fil-pulmun tiegħek. Imbagħad tieħu nifs il-barra, titfa' in-nifs tiegħek dak li ġbiet li hemm ġo fik terġa' titfgħu il-barra. Hekk nieħdu n-nifs, tiġbed il-ġewwa u titfa' l-barra. Hekk ukoll hija t-talba tal-Ave Marija. L-ewwel parti niġbdu n-nifs il-ġewwa u x'niġbdu ġo fina. Niġbdu dawk it-tislimiet sbieħ, il-kliem evanġeliku tal-Anġlu Gabriel u tal-Eżabetta. It-tnejn isellmu lil Marija. It-tnejn juruha li hija sejra ssir l-Omm ta' Ġesu. Imbagħad nitfgħu in-nifs il-barra u din hija il-parti tas-sliema tal-Qaddisa. Dak li se nirriflettu fit fuqha. X'nitfgħu il-barra jien meta jien mimli, meta jien fija ħadd il-kelma ta' Alla, emminta, x'nista' nersaq il-Alla? Infaħru u nressaqlu it-talb l-intenzjonijiet tiegħi. Infatti it-talba, it-tieni parti, it-talba tal-Qaddisa hija talba mibnija mill-Knisja lill-Omna Marija li fija il-bniedem irressaq
l-intenzjoni tiegħu, is-supplika tiegħu. Illum se naraw biss fuq l-ewwel kelma, Qaddisa Marija. L-isem ta' Marija ġarajna li jfisser il-maħbuba ta' Alla, Qaddisa. L-istess il-Lot biex jgħalmu l-itfal tagħhom xi tfisser qaddis. Aħna għandna l-mentalità tagħna li qaddis ifisser li jien irrid nagħmel ħafna affarijiet. Qaddis nilħaq bil-ħila tiegħi. Xejn affattu. Għax ħadd minna mu qaddis. Jekk jien m'iniex qaddis, kif nista' nagħmel affarijiet ta' qaddis? Qaddis hu wieħed huwa Alla. Infatti aħna fil-quddiesa minn hawn ftit ieħor x'se ngħidu? Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Infaħru lil Alla bħala il-qaddis. Tgħiduli mela aħna kif nistgħu nsiru qaddisi? Il-Lot ifissru dan b'eżempju sabiħ ħafna li nistgħu nifhmu ħafna, l-eżempju tax-xemx. Aktar ma wieħed joqgħod għax-xemx, aktar iħoss is-sħana tax-xemx, għax-xemx waħda hemm, u fl-istess ħin barra li jħoss is-sħana tax-xemx fuqu huwa imdawwal. Imma aktar ma bniedem jitbiet mix-xemx, x'jiġrilu l-bniedem li jiwarrab mix-xemx jingħalaq ġewwa? Isib ruħu fid-dlam u jiksaħ. Hekk ukoll il-ħajja tan-nisrani. Aktar ma jersaq lejn Alla li huwa il-qaddis, Alla bil-qawwa tal-Ispirtu Santu iqaddisna. Aktar ma nsir naf lil Alla, aktar jien nibda insejr nixbħu. Infatti l-Anġlu Gabriel xejdilha lil Marija. Il-qawwa tal-Ispirtu, il-qawwa tal-Oli tixħed id-del tagħha fuqek. Marija issib il-ken id-del taħt il-preżenza ta' Alla. Bir-raġun għalhekk il-mulej Ġesu stess fil-Vanġelu ġa mill-Antik Testament jgħidillu il-poplu tiegħu kunu għalija qaddisin għax qaddis hu il-mulej. L-istess San Pietru fl-ewwel ittra tiegħu bħalma qaddis u dak li sejħilkom kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom. Kunu qaddisin għax jien qaddis. Anke San Pawl fl-ittra tiegħu lir-Rumani iselmilhom b'dawn il-kelmiet il-maħbubin kollha ta' Alla li jinsabu f'Ruma imsejħin biex ikunu qaddisin. Grazzja lilkom u sliem minant Alla missierna u Siedina Ġesu Kristu. Qaddis. Il-qaddis minnu mena huwa dak li jintebaħ li huwa maħbub minn Alla. U bħal tifel żgħir għax iħossu maħbub minn Alla x'jagħmel tarbija tifel ċkejken għax iħoss l-imħabba ta' ommu jaħrab jiġri fi ħdan ommu u joqgħod għad-del ta' ommu. Hekk ukoll jiena u int. Jeħtieġ li aħna Marija dik li tagħmel u tistedinna. Marija tistedinna biex aħna insibu id-del il-ken taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Għax hu l-Ispirtu Santu li qaddisna. U l-Ispirtu Santu li bħalma għaġen il-ħajja ta' Marija u jwassala għal milja tal-Qudusija huwa wkoll l-Ispirtu Santu li jaġen il-ħajja tiegħi u tiegħek. Ejjew nitolbu għallum f'dan l-erba' lil-Omna Marija.
ejjew nitolbuha u ngħidula aqbdilna f'idejna. Ressaqna lejn l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Poġġina għaddel tiegħu. Biex aħna bħalek inkunu nies li kapaċi nisimgħu il-vuċi ta' Alla. Inkunu nies li niftħu qalbna għal Alla. Inkunu bħalek għaddejja ta' Alla u għaddejja tal-bnedmin. Aħna wkoll insiru nies kapaċi li naħfru kif il-Missier jaħfer lilna. Enna u Marija biex aħna wkoll inkunu raġġ ta' dawl tal-qudusija ta' Alla fina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għalhekk eżies nistgħu nresqu t-talb tagħna għax Alla huwa qaddejs u x-xewqa ta' Alla hi li aħna nkunu nixbħuh. Għalhekk il-mulej Alla jaf jistenna jagħtina l-grazzi tiegħu, kull ma jagħtina Alla jagħtihulna biex jagħmilna qaddisin. U għalhekk ejjew nresqulu b'fiduċja it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex hija tkompli tkun tixbaħ lill-Anġlu Gabriel li jwassal il-kelma ta' Alla lill-bnedmin kollha. Nitolbuk mulej għalina l-koll aħna li jirċivejna l-Ispirtu Santu fil-mamudija tagħna, fil-griżma tal-isqof. Għamel li aħna ma nfixklux il-ħidma tal-Ispirtu tiegħek fina. Nitolbu. Qaddis int mulej, qaddisa hija ommok għax kienet maquda miegħek. Għamel li aħna insibu il-ken tagħna, il-refuġju tagħna għad-dell tal-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż, is-santwarju tas-sejħa ta' Marija, kompli mulej sejħilna permezz ta' ommok biex niġu għandha ħatkun hi li tressaqna għandek u ġġib fuqna il-barkiet tiegħek mis-sema fuq il-familji tagħna, fuq il-morda tagħna. Nitolbu. Ejjew fiskiet nagħmlu it-talbiet tagħna. Partikolarment hekk. Illum nitolbu l-mulej biex iqaddisna. Li tkun qaddis ma tfissirx tkun aqwa minn ħadd ieħor, aħjar minn ħadd ieħor, le. Tkun qaddis ifisser li jiena anke fl-affarijiet iż-żgħar tiegħi inkun qiegħed nuri l-imħabba li Alla għandu lejn il-bnedmin. Ilqa' Missier Qaddis dawn it-talbiet tal-familja tiegħek li nġabret hawn madwarek biex bħal Marija hija tisma' l-kelma tiegħek tilqaħħa u tgħixha bil-għajnuna tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerta li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbu u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma l-iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija aħna nfaħru il-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja, xerrit fuqha il-ħnina tiegħek bla tarf, meta ħarjest lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana quddiemek iqimu l-kobor tiegħek u flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħi tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u wixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu l-Alla l-Missier, il-Qaddejs, nitolbuh biex iqaddisna. Anke fit-talba tal-Missierna nitolbuh li jagħmel dan. Meta aħna ngħidulu tiġi saltnatek. Ħatiġi fuqna il-qdusija tiegħek. Ħankunu nies li nagħmlu l-emejjel tiegħek, li naħfru lil xulxin kif intaħfer lilna. Ħankunu nies li nipprovdu il-ħajja il-ħobżna ta' kuljum lil ħutna kif inti tipprovdi lilna. U għalhekk ngħidu, Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritien kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
nitolbu. Mulej, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-om qaddisa ta' ibnek. Inti tajtna sehem mill-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar fina dejjem il-qawwa tas-salvazzjoni tiegħek. Bi Kristus Siedna. Selmu l-Omna Marija u ngħidu flimkien it-tliet Ava Marijiet. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej tiegħek. Imbirek fost in-nisa, imbirek il-frott tal-tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej tiegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej tiegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nixtieq nfakkarkom li għax-xi ħut diġà qegħdin jistaqsuna jekk aħniex sejrin nagħmlu il-velja ta' Santa Marija fuq it-Suntier nhar l-14 ta' Awwissu. Sakemm ma jkollniex direttivi oħra, imma il-velja se ssir. Ħajsiru l-marċijiet ma ssirx il-mument ta' talb fil-velja fil-beraħ fuq it-Suntier li għalina hija l-ikbar festa u l-festa fejn Omna Marija tiġborna flimkien. U għalhekk nħeġġixkom biex ixxerdu anke dan l-aħbar, dan l-avviż. Sissa l-velja se ssir u tkun dejjem bħas-soltu nhar l-14 ta' Awwissu mit-8 ta' filgħaxija sal-10 ta' filgħaxija. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.